ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li matul Ottubru li għadda, il-persuni jirreġistraw għax-xogħol naqsu għal 1790 jew bi kważi 23% meta mqabbel mal-istess xahar tas-sena li għaddiet. Ċifri provduti mill-Aġenzija tax-Xogħol Jobs Plus juru li matul Ottubru li għadda, il-persuni jirreġistraw għax-xogħol naqsu b'529 ruħ minn fuq l-ewwel u t-tieni parti tar-reġistru tal-qatt meta mqabbel ma' Ottubru tas-sena li għaddiet. L-istatistika turi li waqt li f'Ottubru tas-sena li għaddiet aktar minn 2300 ruħ kienu qed ifittxu impjieg, f'Ottubru li għadda dawn niżlu għal ftit anqas minn 1800. L-NSO qal li l-qatt naqas fost il-kategoriji kollha, bl-akbar tnaqqis ikun irreġistrat fost il-persuni li kienu ilhom jirreġistraw għax-xogħol għal aktar minn sena. Il-qatt fost il-persuni b'diżabilità naqas bi 63 persuna meta mqabbel mal-istess perjodu s-sena li għaddiet biex issa niżlu għal 232 persuna.